Min Ottubru li ġej. Tirritorna Becky. U l-familja. Man billi mufti-tar ta' xogħol ma jkun ġara xejn. Allura ommok taf. Lex taf. Mettilix min jien, allura kistednitni. Immiss about time li toħroġ il-verità għax bajt nikdeb. U l-ġirien. Issa ma ħaqniex bewsa fuq din. Jekk hawn xi ħadd li ħaqqu bewsa hija jien. Ara li ġej. Taħseb li għarfitek? Ma naħsibx. Min Ottubru li ġej. Becky u Marta Hart. Welcome back, Rebecca. Grazzi sir. Titilfux. U l-familja. Man billi U bewsa hija jien. Ara li ġej. taħseb li għarfitek? Ma naħsibx. Min Ottubru li ġej. Becky. Min Ottubru li ġej. Tirritorna Becky. Mufti-tar ta' xogħol ma jkun ġara xejn. Allura ommok taf. Lex taf. Mettilix min jien, allura kistednitni. Immiss about time li toħroġ il-verità għax bajt nikdeb. U l-ġirien. Issa ma ħaqniex bewsa fuq din. Jekk hawn xi ħadd li